Fl-aħħar ġimgħat instabu għadd ta' sejbiet storiċi fiż-żona magħrufa bħala tan-Nigret fir-Rabat. Dan filwaqt li għaddej ġmielu l-proġett ta' tisbieħ u konservazzjoni tal-ilma fl-istess żona. Is-sejbiet jikkonsistu minn trej antika li tagħti lejn id-direzzjoni tal-baħrija, qabar kif ukoll bombli tal-fuħħar. Huwa maħsub li dawn is-sejbiet huma ta' żmien puniku madankollu qatt irid isir iktar studju biex dan ikun ikkonfermat. Dwar dan tkellimna mal-perit tal-proġett Rodrik Camilleri li qal li apparti post ta' rikreazzjoni u ċentru għall konservazzjoni tal-ilma, dan il-proġett issa se jservi wkoll bħala ċentru arkeoloġiku. Subterranean level ħajkun idur ma' daw il-features biex bekk il-poplu jkun jista' jinżel fihom, jarhom u jieħu l-apprezzament tagħhom. Madankollu l-konservazzjoni tal-ilma tibqa' element ewlieni ta' dan il-kumpless li se jiżdied f'dak li għandu x'jaqsam ma' attrazzjonijiet. Dwar dan tkellimna ma' Manuel Sapjano mit-taqsima għall konservazzjoni tal-ilma. Il-binja tgħix bl-ilma li tiġġenera stess. Għalhekk hemm ġibjuni estensivi taħt. Kenna nċaqalqu l-lok tal-ġibjuni, kenna nċaqalqu l-mod ta' kif ħajsiru minħabba il-finds arkeoloġiċi, però il-ġibjuni xorta baqgħu hemmhekk. Minn barra l-ħolqien ta' żona ferm meħtieġa b'siġar u pjanti indiġeni, permezz ta' dan il-proġett se jiżdiedu wkoll il-postijiet tal-parkeġġ fiż-żona tan-Nigret. L-erja ħad tiġi estiża għal housing estate, ġifieri biex wieħed jidħol għal dan iċ-ċentru ħajkun jista' jidħol minn housing estate dirett. Ovvjament ser isiru bil-għajnuna ta' transport Malta l-arranġamenti tat-toroq neċessarji sabiex il-flow ta' traffiku tkun tista' ssir, ġifieri mhux ħajġi blokkat l-ebda aċċess li hemm illum. Intant dan il-proġett iffinanzjat minn fondi Norveġiżi u l-Unjoni Ekonomika Ewropea qed jitmexxa mit-taqsima l-enerġija sostenibbli u l-konservazzjoni tal-ilma flimkien mas-Segretarjat Parlamentari għall Fondi Ewropej. Il-proġett mistenni jitlesta s'April tas-sena 2016.